B'mod ġenerali, l-adolescenza hija l-istadju tal-iżvilupp tal-bniedem li tipikament jibda minn 10 snin u jikkonkludi sal-21 sena. L-adolescenza ħafna drabi hija meqjusa bħala li hija magħmula minn stadji fiżiċi, konjittivi u soċjo-emozzjonali distinti. Il-pubertà tagħti bidu għall-iżvilupp fiżiku fl-adolescenza. L-adolescenza tinvolvi bidliet fiżiċi, konjittivi u soċjo-emozzjonali. Dawn il-bidliet ma jisaħħux bl-istess rata u l-adolescenti jistgħu jesperjenzaw maturazzjoni fiżika aktar malajr jew aktar bil-mod minn maturazzjoni konjittiva jew emozzjonali. L-adolescenza tinvolvi tliet stadji: kmieni, nofs u tard. L-adolescenza bikrija seħħ bejn l-10 u 13 sena u hija karatterizzata minn bidliet fiżiċi u l-bidu tal-pubertà. L-adolescenza tan-nofs isseħħ bejn l-14 u 17 u hija żmien ta' bidliet fiżiċi, konjittivi u soċjo-emozzjonali kontinwi. L-adolescenza tard isseħħ bejn it-18 u l-21 sena. Kim, Gabriel, merħba, sinjuri, grazzi li aċċettajtu l-istadina. Grazzi ħafna. Tnu għoz li tqajt magħkom ftitħin qabel bdejna din is-sessjoni. Ħan nitkellmu dwar iż-żgħażagħ dwar l-adolexxenza, kemm huwa importanti li nitkellmu fuq dawn is-suġġetti, jista' jagħti l-każ li kellna noqqas u għandna noqqas li nitkellmu fuq dan is-suġġett, donnu li qishu kulħadd sar jaqbad it-triq tiegħu jikber il-mod tiegħu huwa sabiħ li jkollu l-ispazju ma sabiħ li wkoll b'xi mod jew ieħor ikun hemm tip ta' linja gwida. Issa mhux kulħadd huwa l-istess u allura importanti li din nifhmuha. U anki wkoll bejn it-trobbija tagħna u t-trobbija tal-lum hemm id-differenza. Irridu nimxu ma' żminijiet, però il-bniedem huwa bniedem u xorta waħda irridu nifhmu illi dawn huma nies bħalna. Iż-żgħażagħ Maltin u Awċin, mill-ġdid inselmilhom. Mela, ħan nitkellmu da' xejn fuq iż-żgħażagħ. X'impressjoni għandkom intom it-tnejn? Żgħażagħ? Iva, iva. L-istess seta' għandek. Konna nsertajna fil-primarja flimkien fl-istess klassi ġifieri. Bis-serjetà? Iva, iva. Xi ġmiel, kemm hu sabiħ. Nsertajna qed naħdmu flimkien. Qed taħdmu flimkien u taħdmu anke wkoll maż-żgħażagħ. Ekku, ekku, jiġifieri l-irwol tagħna huwa youth and community workers, għandna diversi proġetti u programmi, wieħed minnhom huwa dak li morru fl-iskejjel, l-iskejjel tal-Knisja u l-Indipendenti, u nafu l-żgħażagħ dwar topics differenti bħal sustanzi, bħal relazzjonijiet, saħħa mentali, jiġifieri x-xogħol tagħna huwa proprju maż-żgħażagħ, hu mmorru wkoll fil-komunità, fil-youth centers, clubs tal-futbol, min isaqsina bażikament noffru dak is-servizz li niddiskutu maż-żgħażagħ u narfuhom dwar diversi temi. Ok, semmejt sustanzi, relazzjonijiet, saħħa mentali. Dawn huma l-main issues, Gabriel, li iż-żgħażagħ jkunu jixtiequ li jiddiskutu dwar? Fil-verità hemm ħafna diversi suġġetti li joqtu żgħażagħ, dawn huma uħud minnhom. Bħala Karitas nifukaw fuq dawn is-suġġetti, ma nifukawx biex fuq is-sustanzi biss, però nifuk kif qalet tajjeb kif nifukaw ukoll fuq il-konfidenza li żgħażagħ ngħinuhom jibnu self-confidence tagħhom. Niltaqgħu ħafna żgħażagħ li jkollhom potenzjal u forsi jkollhom bżonn dik in-naqa ta' push fejn tidħol il-konfidenza. Ġifieri, le Karitas ma tiffukax biss fuq l-element ta' sustanzi biss, anzi tidħol fuq diversi suġġetti fejn iż-żgħażagħ fl-etat ta' żgħażija jibdew jesperjenzaw. Żgħażija hija xi ħaġa li hija xi ħaġa li toħloq sfida, hija għaż-żgħażagħ hija xi ħaġa kbira, ġifieri sens. Ġifieri ma nitlux biss fuq l-element ta' sustanzi, ma nitluħ fuq suġġetti. Okej, semmejt il-kelma sfida. X'inhi l-isfida prinċipali
اللي اللوم الزازة يتكلموا فوقها شيني السبيدة اللي نكون بحال حطيهول اللي ريت اللحق مع أخرين اللي عندهم سمارتفون صبيح اللي عندهم كاروتسا اللي عندهم البس صبيح ديك واحدة منهم يو لا ديفيرس سبيدي جفري فوقلات فنانسار وليش عليش الهاية ديما داتولا نحسب سارت اكتر دفيتشلي اللي تلحق ċertu affarijiet expectations forsi zazah daqxejn ikbar l-hom diffiċli anke biex tixtri post per eżempju ġifri għax iż-żagħżugħa u Malta huwa sa 30 skont ġifri in-National Organization ta' Malta skużani importanti ġifri Umbat, niltaqgħu ma' sfidi li pereżempju l-lum għand tal-ħanut tmur tixtri l-ħalib u jkun hemm prodotti ta' synthetic cannabis u ddum iċċekk. Ġifieri hemm ħafna sfidi li aħna meta konna żgħar ma kunniex niltaqgħu magħhom. Inkwetanti għalli qed ngħid. Jiġifieri okej bdejt bihom mal-ewwel jiena fajt lek bomba għaliex sfortunatament. Tgħid li anke l-alkoħol, iva l-alkoħol jinbih liż-żgħażagħ. Però naħseb illi dejjem qed jiżdiedu dawn l-isfidi, għaliex meta konna żgħar aħna forsi kien hemm daqsxejn iżjed kontroll. Illum il-ġurnata meta toħroġ sustanzja din ma' kullimkien, irid tkun b'saħħtek u meta tkun fi grupp biex tirreżisti. Tirreżisti mhux hekk meta tkun fi grupp li forsi jridu jesperimentaw għaliex iż-żożija huwa żmien ta' sperimentazzjoni li inti forsi tagħmilha ma' dak, tagħmilha ma' ieħor, ħbieb differenti, tipprova hobbies differenti, qed tibda toħroġ, tibda tmur paċja fil. Ħadd iltaqa' ma' ħafna affarijiet u inti trid tkun, jiġifieri aħna liż-żgħażagħ jiena li ngħidilhom meta toħorġu iva se tiltaqgħu ma' diversi affarijiet uħut li huma ta' periklu għalik uħut le u inti trid tkun li tkun kapaċi tgħid le għax faċli meta tkun id-dar tgħid le jiena nibda noħroġ ħanejt le meta tkun fija mhix daqshekk faċli. Speċjalment meta tkun fi grupp. Illa li jkun hemm il-pressjoni mill-grupp. Issa normalment inkunu fi gruppi ta' ċertu età, infittxu l-gruppi ta' ċertu età, għaliex tfal kont jien adolescent kont, żagħżugħ kont, wad li inti ssib il-grupp tiegħek li inti tħossok komdu fih. Issa ovvjament l-istorja dejjem tirrepeti rruħa għaliex nerġa' nsemmi ta' kont żgħajjien dawn l-isfidi kienu hemm ukoll. Forsi differenza mhux daqshekk komdi, semmejna sustanzi, semmejna il-kannabis, per eżempju, l-ħaxixa. Hemm kienu, vuol diri, u forsi l-iżvantaġġ li kellna li ma kellniex daqs tant għarfien. Għajr għal Don Victor Grek illi kien konna nisimgħu kultant fuq ir-radio min jrid jisimgħu insomma jew forsi konna naraw xi programm forsi fuq il-televiżjoni. Wadri social media ma kienx hawn, internet ma kienx hawn, wadri issa kważi kważi trid tiskopri inti. Probabbilment kienet tajba wkoll għaliex ma konniex nafu iżjed milli suppost insiru nafu. Eżempju jien, u dan mhux is-sigriet, saftit ilu kont għadni ma nafx kif ikunu drogi per eżempju. Sa tajli tajjeb ħalin tfal għandi. Ma saftit ilu ma konx kif tkun joint ma nafx kif tkun ecstasy per eżempju jew droga oħra. Għalli xiex qatt ma kelli l-aċċess illi nara. Illum għaw aċċess miftuħ biex inti segwi. U allura jiena nibda ngħid isma' Wara li għandi l-informazzjoni kollha fuq ħafna affarijiet, anki wkoll fuq skills u fuq kif tipproġetta ruħek. Xorta waħda għadna nsibu żgħażagħ illi kultant jintilfu mal-mewġ. Iva, ovvjament hemm żgħażagħ ukoll, jiġifieri ma nistax ma nsemmux illi hemm żgħażagħ li jesperimentaw u ma jaslux li jieħdu triq jiġifieri ma jispiċċawx ħażin, jiġifieri rridu ngħidu alla ħares, huma ftit dawk. Però l-importanti su li niffukaw fuq u
aħna parti mill-awareness sewwa ta' ċertu sustanzi l-effetti tagħhom jekk mhux legali fejn tista' tikkun smom dan kollu importanti li nitkellmu fuq l-alternattiva għas-sustanzi. Ġifieri, alright, mela inti qed tbejjeb il-ħaxixa għaliex forsi m'intix qed torqod bil-lejl għaliex għandek ċertu stress u ansjetà, right, li hija waħda mir-raġunijiet tal xiex bniedem juża l-cannabis. Mela jiena x'nista' nagħmel biex inħossni aħjar mingħajr dik is-sustanza. Right, x'inhuma l-alternattivi? Per eżempju, meditazzjoni, l-eżerċizzju, in-natural highs li dejjem nisqu fuqhom bħala Caritas. Għax inti mhux biss trid tespon iż-żgħażagħ għas-sustanzi, jiġifieri mhux biss turihom is-sustanzi, imma l-alternattiva x'nista' nagħmel jiena biex inħossni aħjar biex nieħu pjaċir xorta. Pereżempju, li tmur ġrija hemm ikollok dik ir-runners high ngħidulhom meta inti tiġri. Ġrija tajba tħossok ħafna vera tajjeb wara. L-isports jgħin ħafna. L-isports huwa importanti, meditazzjoni, mindfulness. L-isports, u forse ħandu fuq Gabriel, l-isports meta konna ħanġa nsemmi, meta kon żgħajjena kien l-unika żvok. Ma kienx għawod irina niftakar, ma nafx kemm il-ballun differenti li kelli, qatt ma kont niskurja, qatt ma kont tajjeb, biex kun taf, tiegħem l-aħħar wieħed kont nintażel. Imma insomma, ċerta kont kun attiv. Ċerta żgur, u nixxu l-isliper, u l-kalzetti, u l-nika. Ċerta tanti l-biċċa, u ġiri. Dak kienna, tifhimni. Kenna li żbok ta' barra, kenna li niġru fuq barra, nirabu ħarba. Saħ jien intrabbejt il-Belt Valletta, vol dire nsemmi il-Belt Kapitali. Ma noqqas korozzi, konna nilabu. Għan semmija xillum madiġ fej il-British Hotel, illum għastad zalta ta' għaddija, singola dija krozzi għal-kem. Ema somma, konna narmaw l-asti, tista' timmaġina. Vol diri l-izbok tagħna kien l-isports, u l-isports kien itina lok biex aħna noqogħdu attenti kif ngħixu. Pereżempju x'tip ta' ikel niklu, ma kienx hawn għarfien x'tiekol, ma kienx imor niklu ikel blad doġġ, għaliex għax idu nżommu ruħna daqsxejn tajbin saħ li jien dejjem kont wikkieli. Imma jiena pereżempju fil-grupp tiegħi niftakar illi saftit ilu kien hemm persuni li jilagħbu fit-tim nazzjonali ta' Malta. Li tuħu gost. Però rakkonċ kejk kien ħa ngħidilkom, għattilkom fuq il-grupp, u l-grupp huwa importanti nixtieq li wassal dal-messaġġ lilkom. Aħna konna grupp u konna nitilgħu dak iż-żmien kien hemm ir-Raffles, ma naħseb li tiftakruh, kien diskoteka in-naħa ta' St. Andrews. Kien sabiħ ħafna, kellu l-art tixħal, insomma, kienet ċaġa novattiva għal-Malta, dak iż-żmien tar-Raffles, Stones, l-Sticks, insomma, kwa passata mbagħad Lexis. U ta' żgħażagħ li konna nkunu grupp, konna nitilgħu xi van niftakar, għax ilu ftit issa. U kulħadd kien imur lejn dan l-imbierek post ir-Raffles. Ajra l-wieħed illi kien jgħidilna nintaqa' magħkom wara li terġgħu tinżlu lura. Iżda dejjem kien ikun mal-grupp tagħna. Imma kien ikun mal-grupp tagħna sakemm jitlabis f'dak il-post. Fortunatament m'għadux magħna spiċċa ħażin. Sfortunatament, unsellem il-memorji tiegħu, ħabib tiegħu jaf wara minn tinsel irid ngħid. X'irid ngħid, wol diri l-għażla kienet tkun hemm tal-persuna u naħseb jiena jekk ma fadlinna xejn f'ħajjitna u forsi dan huwa l-messaġġ li nixtieqkom twaslu, illi fadlinna xi ħaġa li hija importanti ħafna, l-għażla aħna nagħmluha hux vera. Ekku. Fatti aħna parti mis-sessjonijiet tagħna huwa fejn ninkoraġixxu żgħażagħ jagħmlu għażliet tajbin. Jiġifieri fiż-żgħażija tiġi f'punt fejn tittama deċiżjonijiet. Insemmi xi ħaġa bażika, meta inti pereżempju ħadd tagħżel xi suġġett, eżempju, jiġifieri bdejt mill-ewwel ħaġa bażika, u mbagħad inti dejjem ħatibqa' tibbeħ, ħatibda tagħmel eżamijiet, ħatiltaqa' ma' ħafna affarijiet fejn inti tittieħu deċiżjoni. U f'dak il-punt żagħżugħ irid jirrifletti anke forsi jitkellem ma' xi ħadd, imma fl-aħħar mill-aħħar deċiżjoni tkun tiegħu, tkun deċiżjoni għalija. Ovvjament, xi kultant jiġu momenti fejn anke ġieli għamilna deċiżjonijiet ħżien, imma fil-verità tista' titgħallem minnhom. Tista' titgħallem, dejjem tista' titgħallem. Issa ħammru daqsxejn fuq il-ġenituri għax hija importanti li nitkellmu fuq il-ġenituri. Għandna ntuhom spazju lil-żgħażagħ tagħna lil dawn l-adolexxenti li tilgħin.
Tażgur naħseb importanti li nagħtu spazju liż-żgħażagħ li jistgħu jesprimu ruhom illi wkoll jitkellmu fuq l-emozzjonijiet tagħhom għalxiex. Għaliex mill-esperjenza tiegħi jiena nara li ċertu żgħażagħ illi iduru għal forsi affarijiet bħal sustanzi ikun hemm nuqqas f'ħajjithom li forsi m'għandhomx ma' min jitkellmu, right, li qed iżommu fihom infushom. Xi kultant ikun hemm żgħażagħ li jagħmluha għal pjaċir, però meta tniklu f'eddik xi imbagħad għax importanti li niddistingwu bejn substance use li inti tuża s-sustanzi diversi drabi fix-xahar u addiction, alright, pereżempju li inti tpejjeb il-cannabis kuljum, hemmhekk hemm problema. Alright, jiġifieri xi ħadd li juża sustanza li huwa dipendenti hemm problema. Issa l-ġenituri l-approach tagħhom irid ikun qed nisimak, qed nifhmek. Qed nempatizza miegħek, ejja ħanejnek, ejja ħanaraw x'nistgħu nagħmlu flimkien. Alright? Ovvjament nifhem li l-ġenitur għall-bidu forsi se jirrabja, se jixxukja ruħu li jara t-tifel jew t-tifla tiegħu qed tuża sustanzi ta' spiss. Però rridu nippruvaw li bħala ġenituri noqogħdu lura nżommu ftit dak ix-xokk, dik ir-rabja u naraw kif nistgħu ngħinu lil dak iż-żagħżugħ. Alright, ġifri hemm ħafna għajnuniet, aħna bħala Caritas għandna wkoll residenza jisima li Bwar li hija żgħażagħ u naħdmu ħafna mal-familja li għax il-familja hija importanti. Alright, ġifri it-trobbija kif qed l-approach tal-ġenituri huwa importanti ħafna. Jiġifieri li forsi minn flok nirrabjaw ma' dak iż-żagħżugħ li qed juża s-sustanzi inħennu għalih, għaliex normalment ikun hemm ċertu sofferenza u ċertu tbatija u xekk meta persuna hija addict. X'taqt nitkellem naqraw ukoll kemm huwa importanti li minn età żgħira jkun hemm komunikazzjoni tajba mal-wlied. Ekku. Issa, allura ħanindirizzaw lil dawk il-ġenituri li għandhom it-tfal żgħar. Tajjeb. Kemm hija importanti illa li ħafna drabi minħabba s-sitwazzjoni kif id-dinja evolvit għaw Malta kif evolvejna. Nuqqas tal-ġenituri bħala ħin mat-tfal, it-tnejn jaħdmu fil-maġġoranza jew fil-biċċa l-kbira, it-tfal imorru lura dar kważi tista' tgħid li hemm minnhom ma jsibu lil ħadd. Ġenituri t-nejn jaħdmu. Kemm huwa importanti il-ħin ta' kwalità sa din ngħiduha ħafna u mhux klixe, ma kemm huwa importanti Gabriel? Ara ovvjament jiena nħobb insemmi l-kelma komunikazzjoni, ġifieri li inti wasalt id-dar u tkellimt ma' tfal kif kienet il-ġurnata ta' xulxin, ovvjament il-ġenituri jiġu bil-bagalja tagħhom wara x-xogħol u l-affarijiet ġifieri. Ajjien in-mejtin ħafna. Ovvjament hija r-realtà tal-lum, ġifieri nistgħu nifhmu wkoll il-ġenituri. Però naħseb huwa importanti, mhux naħseb huwa importanti ħafna li ikun hemm komunikazzjoni, nitkellmu ma' tfal tagħna, ġifieri anke nsaqsuhom kif kienet il-ġurnata x'għamel differenti. Nieklu flimkien pereżempju. Dik naħseb xi ħaġa rajt, ġifieri veru ħafna mill-familji jew fuq il-mobile jieklu weħidhom it-tfal. Nuhu goss. Iva, anke. Jaxa ġasa bi ħamma. Nisin minna. Taqqat hija xi ħaġa li taqqa. Jo, rajt il-ħinijiet huma differenti, mal-men forsi darbtej fil-ġimgħa li tiekol flimkien li jkollok imqarsija flimkien. Iva. Għax m'għandniex ċans nippruvaw naraw kif nagħmlu biex insibuh. Importanti ħafna anke pereżempju l-użu ta' teknoloġija. Waqt li kell m'għandux ikun hemm tablet jew m'għandux ikun hemm il-mobile, rinti għandek l-ewwel nett tiffoka fuq ir-relazzjoni tiegħek mal-familja u r-relazzjoni tiegħek mal-ikel ukoll. Rinti jekk inti qed ħares lej tablet, x'inti tiekol fis-sens x'inti tagħmel, fim tiġifieri ċertu mindfulness illi tnaqqas ukoll l-ansjetà pereżempju. Risqin lejn il-miliet ftit xhur oħra. U ħabib tiegħi jħob jistidan il-familja tiegħu u għalli din is-sena, s-sena l-oħra di kienet, għalli għamil xi ħaġa
قال لي كلħad baqa ċassat. قال لي ma fl-istess ħin, قال لي كلħad ħagwas biha, قال لي għamilt kaxxa ta' żraben, قال لي ktibt fuq ħin ta' kwalità, قال لي qabel ma bdejna nieklu, qatt nipoġġu l-mobile kollha ġo fih ħanalqoh. Huwa minnha sija nieklu. قال لي bra wara sija kulħadd mara l-mobile tiegħu. Imma għalmenu għamilna sija fl-imkien fejn dejna nikkonċentraw. Inċinti tajt, jiex nistaw wieġbek. Mela. Jina, ovvjament, il-xogħol tiegħi huwa dan. Jina wkoll insibha bitqila ħafna ġieli tkun għadin titkellmu, pereżempju. U jiena jkolli bżonn li jew jintbagħat messaġġ, jew daħlet xi aħbar, ikun li nikkomunika mela għandek kemm il-moħħ għandek. Tibda tajja, il-moħħ jgħajja, xi ħaġa ħadd immissja, xi ħaġa ħadkun qiegħed titlef mill-ħajja u l-ħajja tant hija sabiħa. Il-ħajja sfortunatament qed inċeknu anki wkoll nillimitawha fil-ħin mela l-xjentisti qegħdin jagħmlu minn kollox biex aħna jkollna ħajja itwal u ngħixu ħajja tajba minħabba il-mod ta' kif qiegħda tiżviluppa l-mediċina, eċetera, eċetera. U aħna qegħdin inċeknuha, qegħdin nagħlquha, qegħdin nispiċċaw aħna u l-mobile u jiena dan niżiltu wisq screen time, wisq qed inkunu quddiem il-monitor, it-televiżjoni, llum għaw dawn il-pjattiformi. Illi għandek ħafna series fihom, eċetera, għaw min jiffissa minn fil-ħodu, sa fil-ħax, u kollu ħażin. Iva, u fil-fatti waħda mit-temi ġifiri dan is-sajf, aħna kena programma żgħażagħ, kena madwar 8 żgħażagħ jattendu, nhar ta' erba fil-ħodu, u konna inħaltu bejn attivitajiet ta' pjaċir, ta' mużika, x'aħna mużiċisti nsertajna tnejn li għandna. Juri wieħed l-ħobbis tagħna nappellaw iż-żgħażagħ ukoll li għandhom kollhom. Juri l-art il-mużika dawk importanti ħafna. U x'iddoq? Aħna nkantaw u Gabriel idoq il-kitarra. U jien il-pjanu, u għandna l-band tagħna jiġifieri. Vera. Iva, naħseb hija importanti u li ż-żgħażagħ jieħdu pjaċir ħafna meta ngħidulhom. Huwa żwok ukoll. Huwa żwok xi ħaġa wkoll illi mhux għax m'hawnx ma naqsu ħafna u naħseb jiena illi l-isfortuna kienet illi kien hawn gap li dawn il-youth centers kienu bdew iżarmaw jgħalqu l-attendenza naqset. Dikha kienet il-ħasra ta' dak il-perjodu li qegħdin imbagħtu issa wkoll. L-istess bħal l-iskejjel ta' snajja pereżempju ngħidilna. Dawn huma żewġ fatturi li jista' jkunu waslu għaż-żgħażagħ tagħna ma rridx niġġeneralizza ta' imma li m'għandhomx żvok illi computer biss. Ja, sabiħa t-teknoloġija. Iva. Għaliex tara ftuża tkun tista' inti timxi il quddiem fil-ħajja tiegħek, per mhux biss. Iva, ġifieri li kont qed ngħid għax imbagħad qbist fuq il-mużika li alternattiva għal-teknoloġija, tkellimna magħhom dan is-sajf fuq diversi temi. U waħda minnhom kienet il-medja soċjali, kemm għandin użaha, x'għandin nagħmel biex eżempju qabel ma torqod idealment satejn qabel ma tużax mobile. Mela satejn qabel ma nużawx il-mobile. Biex torqod aħjar. U l-mobile jekk issa jkun tiċċarġaħx ħdejn rasek fuq il-komodina. Issa jiena nagħmel dan l-iżball ukoll, ħankun onest. Imma l-ħin kollu moħħok fih. Iva, distracting ħafna. Naħseb jien kważi kollha naqxej addict tal-mobile, ġifri jiena waħda minnhom. Jiena ma nippretendix li żgħażagħ ma għax anke jien every now and then kif għedna. Hija parti minn ħajja. Nittawlu l-mobile, ġifieri. U anke fatti das-sajf dak kien lan ta' dan il-gruppu kolli waqt dawn is-sessions jaqtgħu naqam il-mobile jagħmlu aktar affarijiet li huma ta' pjaċir fl-istess ħin edukattivi. U naħseb dik kien ċaġa sabiħa li jienu kien provajna nisku ħafna waqt dawn is-sessions li l-mobile kemm jista' jkun mhux kemm jista' jkun. Fil-basket. Fil-basket, ġifieri mhux mbagħad ovvjament jaraw fil-break, imma anke waqt il-break provajna noħolqu dik l-element fej jiklu flimkien mejda l-element ta' komunità ta' grupp. Biex inkomplu ftit ħanelbu s-suġġett nimxu naqra. Studjużi qegħdin jaraw li l-użu tal-mobile ħafna jista' iċekken l-intelligenza fil-moħħ. U di għalkemm jista' jkabbarlek l-informazzjoni l-arfin, imma jista' jkun li jixrinki ħafna l-moħħ. U dan għadna ma nafux se jiġri tantu tant snin oħra anki wkoll fuq dimensja.
وقدي لي ما ريش نلار مال هات ما ريش بزال الهات إما ينعمل داشي اللي تشيركي مش هازين من هبال البروغرام نهو بيتشي اللي نسمع ونارا المخ اللي تزفوك تياو والورا اكتر وكتر من تكون عندك ادولوشين تزازو إن أنا دايق نرى تفال اللي نسيحو لهم تفال اللي تجي بالموبايل إسنا نمبني هوا مالا بالموبايل بشي قودو كويتي نفهم ين اللي يكون هم بزون اللي يكون هم بيبي ستير في التيسو اللي هو الموبايل بيش الجنيتور يكون يستوي يعملو شرطو بزون نيت عنك وكل في الدار إما الزيت هو هوني أس بحالما ديهم نايدو سمينا كمو امبورتانتي اللي نكونو كرياتيفي وديني أشياء حاجة امبورتانتي أونيك أدين نايدو اللي الزازة هي سريم روحهم ويهدو غوست في المكين برمس تالوب أرتي وموزيكا اللي سمينا كم هي امبورتانتي دي وكم أدين تاعتو وانكي وكل امبورتانت سمت تتمرو انتو في السكير بالبروغرام بتاعكم هافنا امبورتانتي ديهم نسميا اللي شو وزفوك وزفوك اللي هو طيب الصحة سبيشالمنت الصحة منتالي جفري انت متى اتبات انسترومنت ات الدو المهم يكون تي ريليز ياتشيرتو هرمونز اللي جود فيل هرمونز نايدولهم مانكا متى انتي رنشيلك برزمبيو تتعلم كانسونتا اتنفقا فوق الموزيكا بديت تتعلم او رنشيلك البياتير اللي تخص السادسفاتسيون يوم انك لا لدوق في باندا برزمبيو لي او هفنا زازه لي الانفولوت في الغازيني او مالتا لي دوق الانسترومنتي او اكتبس متابو دي اليوت سنترز رجعوا بدأوا وجفري لنا مور جي لنا من توكس في اليوت سنترز ويكون نمر كبار وفيرا نهو بياتير نعلم جفري وهنا قدنا ندرتساو للداوك اللي يعيدوا لماوش للداوك اللي يعيدوا الحياة سبيتشات للداوك اللي يعيدوا في شدوية ايفا قدنا ندرتساو للداوك ونهجوكم بيش تفتشو اللو ماو كبدا نايدو اللو وقدنا تقبط الموبايل هنا جنا يقولك اقبط الموبايل وفتش يوت سنتر في يوت سنترز في الفيشنانسة تيها تتعمل لو الباس قاليش ليه تجرينا او اللي يتكوناو ديفرسي زازاخ اللي منحبا il-mod ta' kif qed tiżviluppa l-moħħ tagħhom illi jkollhom biss kuntatt virtwali jsibuha bitqila biex jiltaqgħu man-nies. Iva, ġifri ċertu studji juru li sfortunatament iż-żaħ tal-lum dik hi l-iskill li jridu jaħdmu fuq għal hija soċjali għax qisu tejjibna ħafna l-akkademja u l-istudju qed kulħadd imur l-università, kulħadd jistudja li hija tajjeb hija tajba ħafna ġifri jiena l-ewwel waħda li gradwajt mill-familja tiegħi ġifri l-affarijiet jimpruvjaw. Pero mbagħad iridu naħdmu ħafna fuq is-social skills u hija importanti u permezz tal-arti u tal-mużika wkoll qed ittejjibhom is-social skills għax jekk jiena pereżempju qiegħda f'band irid nikkomunika isma' jiena ħandoq dik int ħaddoq dik qed tifhem il-komunikazzjoni permezz tal-sports stessa. Sports għandek ħafna elementi ta' disciplina, ġieri f'sens li għandek leaders, għandek team ta' 11 plejer, ġieri l-sports nisemm il-futbol għax ġini l-ewwel ħaġa tiġini f'moħħi. Il-futbol hemm ħafna sports li jirrikjedi iktar disciplina minn just futbol. Fejn iż-żgħażagħ ovvjament mingħajr ma jafu qed jibnu daw il-ħiliet u l-abilitajiet li jkunu kapaċi jaħdmu ma' żgħażagħ oħrajn u anke jibnu l-element disciplinarju fejn tidħol l-sports u arti oħrajn, jiġifieri. Ok, fidej għandi dawn il-brazzoletti, ma nafx xejdulhom. Il-moderni. Tal-mental health, irċevejthom propju hawnhekk, u allura ħanibda nqassamhom anki qed inqasmuhom anki matul il-programm ħaddikhom waħda kull wieħed. Grazie ħafna. Xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li tidher, u li naħseb illi tista' anki wkoll twassal messaġġ. Semmejna s-saħħa mentali, sfortunatament din hija diffikultà anki wkoll f'pajjiżna, ovvjament hija diffikultà Ewropea u anki wkoll mondjali. Għaliex? Għaliex persuni li kollhom diffikultà fin-nuqqas ta' saħħa mentali tagħhom isibuha diffiċli biex jersqu għall-għajnuna. Ħan segwu din il-promozzjoni bl-Ingliż magħmula minn żgħażagħ li qegħdin nitkellmu fuq iż-żgħażagħ hemm interessanti u nibdew nkomplu d-diskussjoni tagħna anzi fuq dan is-suġġett.
I have my ups and downs, just like anybody else. Maybe more than anybody else. I can be hard to figure out. And I like my privacy. I don't want you looking over my shoulder all the time. But you know your kid better than anybody else. And if you think he's acting different than usual... Acting really down? Crying all the time for no good reason? Or getting really mad? Not able to sleep? Or sleeping too much? Shutting her friends out or giving her stuff away? Acting reckless? Drinking, using drugs? Staying out late? Suddenly not doing stuff he used to love? Or doing stuff that's just not like him? It might be nothing to worry about. It might just be high school. Or it might be something more. He might be depressed. Not just feeling down, really depressed. It might be that your kid is thinking about killing himself. It happens more than you think, more than it should. And people say, I had no idea. I thought it was just a phase he was going through. I never thought she'd do it. I wish he'd come to me. I wish he'd said something. I wish I'd said something. When it's too late. So if you think your kid's acting different, if she seems like a different person, say something. Say, what's wrong? How can I help? And ask straight out, are you thinking about killing yourself? It doesn't hurt to ask. In fact, it helps. When people are thinking about killing themselves, they want somebody to ask. They want somebody to care. Maybe you're afraid you'll make it worse if you ask. Like, you'll put the idea in their head. Believe me, it doesn't work that way. It doesn't hurt to ask. In fact, the best way to keep a teenager from killing herself is to ask, are you thinking about killing yourself? And what if they say yes? Or maybe. Or sometimes. Well, here's what you don't say. That's crazy. Don't be such a drama queen. You're making too much of this. That boy's not killing herself over. That's not going to solve anything. You're just trying to get attention. You're not going to kill yourself. What you do say is, I'm sorry you're feeling so bad. How can I help? We'll get through this together. Let's keep you safe. A lot of people think about killing themselves. Adults and kids. Most of them never try it, but some of them do. So if your kid says, I'd be better off dead. I can't live with this. I'm gonna kill myself. Take her seriously. Find someone she can talk to about it. Someone who knows how to help. Sometimes kids want to kill themselves because something happened. A breakup, a failure. But sometimes it goes deeper, and it's not going to go away by itself. Get some help. Talk to your doctor. Or a counselor at school. Or your minister. But don't just let it drop. And make sure that your kid always has someone to turn to. Someone he trusts. Make a list together, right then. 3, 4, 5 names. Put a suicide hotline number on there, too. Have him keep that list in his wallet, so he always knows where to turn. Make sure your home is safe. If you have pills she could use to hurt herself, lock them up. If you have a gun, don't just lock it up. Get it out of the house. The bullets, too. And one more thing. If you think your kid might be about to hurt himself, don't leave him alone. We all have our ups and downs, but sometimes it's more than that. If you think something's wrong, the only way to find out is to ask. Ask straight out. Are you thinking about killing yourself? Don't wait until you're sure. Trust your gut, because it never hurts to ask. And it can make a big difference. All the difference. In your kid's life. Fuq din il-brazzoletta għawu number u koll il-1579. Dan jistaj fakrek u koll jek tkun għaddej minn moment diffiċli biex inti tkun tista' titkellem, hemm il-179 u koll il-Caritas u koll tgħin ħafna. Jekk tmur tħabbad il-bib tal-Caritas ħajjiftħulek. Kuljum wara l-bib tal-Caritas ikun hemm nies qegħdin jistennew il-bibin jinfetħu. Għax-xogħol kbir li jagħmlu u meta ngħidulkom biex issa dal-waqt ikolna l-maratona, meta ngħidulkom bżonn l-għajnuna tagħkom, l-għajnuna tagħkom tfisser biex inkomplu nsaħħu s-servizz tal-Caritas, is-servizzi kollha tal-Caritas huma b'xejn. Ovvjament huma professjonisti lejxin tagħhom li jitħallsu. Wol dir is-servizz huwa b'xejn, imma ovvjament dawn in-nies iridu jitħallsu ta' xogħolhom. Allura meta nitolbu l-għajnuna tagħkom nitlobkom biex intom tagħtu l-għajnuna tagħkom. Interessanti meta nisimgħu anki wkoll dawn it-tip ta' promozzjonijiet minn żgħażagħ stess hux vera. Vera sabiħ bħala video jemozzjonak ukoll u x'hekk. Jiġifieri taħseb u tirrifletti fil-vera. Kemm hija għadha stigma l-kura fis-saħħa mentali f'pajjiżna? Fost iż-żgħażagħ forsi nixtieq nitkellem tal milli forsi fost l-adulti.
Ara, naħseb illi l-istigma edha tonqos, ġifiri. Mhu gost nisimak tajt. Jienek eħem, mill-impressjoni. Anke mill-element tal-awareness li jkun hawn, ġifiri l-awareness di narax żdied jiena f'opinjoni tiegħi. Speċjalment mill-COVID, naħseb il-COVID għalkemm ovvjament sfortunatament mitu ħafna nies, mardu n-nies, kellna noqogħdu ġewwa, però l-awareness ta' mental health żiedet għaliex għaliex indunajna illi ħafna aktar nies tbagħtu minn problemi ta' saħħa mentali. U forsi jista' jkun li l-COVID kien ukoll dak li wassal biex inti tħossok iktar imdejja u iktar anzjuż. Jiġifieri minn dak iż-żmien l-hawn naħseb kien hemm improvement anke servizzi hawn ħafna u żgħażagħ jafu fejn għandhom ifittxu l-għajnuna. Ġifri l-hom il-ġurnata anke chats hawn l-all chats ta' Richmond Foundation illi inti tista' tmur tkellem il-professjonist online. Jiġifieri dik hija importanti għaliex nafu li żgħażagħ jippreferu jiċċettjaw milli jċemplu. Jiġifieri kienet idea tajba ħafna, però ġieli ċemplu wkoll aħna bħala Caritas noffru terapija u counseling għal nies li mhux biss għandhom problema ta' sustanzi, jiġifieri anke problemi oħra. Mhux bil-fors fuq is-sustanzi. Però naħseb li l-awareness qed jiżdied. U anke minħabba l-internet, jiġifieri llum tista' tfittex fuq l-internet sib ħafna aktar informazzjoni u x'hekk milli meta kont saraħna jiena meta kont żgħira 13-12 ma kont naf kważi xejn fuq saħħa mentali llum il-ġurnata tfajl ta' 13-il sena jaf ħafna iżjed u hija xi ħaġa tajba x'importanti illi mindu jkunu żgħar jarfu ċertu sinjali anka l-ġenituri ġifieri nappella li jfittxu x'għandinara jien, x'għandin fittxu fil-video issemmew. Pereżempju li inti forsi ma tibqax entużjast li tagħmel ċertu affarijiet bħal hobbies. Jekk inti kienet toġbok it-pinġija u f'daqqa waħda m'għadix toġbok, jew inti kont toħroġ u issa m'għandekx abtit toħroġ, ovvjament mhux sintomu wieħed imma ħafna f'daqqa li ċertu pereżempju żieda fl-irqad. Dak li jkun jrid joqgħod iktar fis-sodda, magħluq fil-kamra, nuqqas tal-ikel m'għandux abtit jiekol, hemm ċertu sinjali li juru li persuna mhix qiegħda tħossha kif kienet qabel li jista' jkun hemm forsi problema ta' saħħa mentali. Kemm hu importanti li iż-żgħażagħ tagħna ntuhom il-vuċi din ngħiduha ħafna. Aħna rridu nisimgħu miż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ huma mhux biss il-futur imma wkoll il-preżenz. U ħafna paroli kultant ikun fil-vojt, ħafna kleċe. Però naf li l-Caritas tlaqa żgħażagħ u tihom ċans li jitkellmu. Kemm hu importanti dan? Importanti ħafna fil-verità għax kif qed inti veru ma l-futur tal-futur fil-verità żgħażagħ, imma fl-ħarm l-aħħar mhux kemm nifqu ngħidu dawn ma l-futur tagħna. Irridu ntuhom iċ-ċans bħalma din niltaqgħu aħna magħhom daw iż-żgħażagħ fej intuhom l-ispazju jsaqsu. Ġifieri ġieli konna żgħażagħ li jkun qisu l-ewwel spazju fejn jistaqsu b'mod liberu. Ġifieri. Pereżempju l-Caritas Fest tas-sena l-oħra. Il-Caritas Fest tas-sena l-oħra għamilna tema choose to be the change kif nixtieq nara lil Malta tinbidel. U kellna tfal tal-iskola illi pinġew dak li jixtiequ jaraw jew dak li qed idejjaqhom f'Malta. U kien eżibizzjoni l-Parlament, jiġifieri dan tajna vuċi li żgħażagħ u rew pereżempju kemm idejjaqhom it-traffic, kemm idejjaqhom it-tħaħen, il-kostruzzjoni. U kien proġett vera sabiħ li għamilna Caritas Fest hija din issir kull sena biex nagħtuhom vuċi. Is-sabiħu illi tittisma' żgħażagħ mhux biss tismagħhom imma mbagħad tatwa u forsi hawnhekk messaġġ li lim il-Caritas ha waslu jien messaġġ lill-politiċi tagħna, l-mexxejja tagħna, iż-żgħażagħ isimgħuhom importanti ħafna illi l-żgħażagħ Maltin u Għawċin, żgħażagħ Għawċin u Maltin ikollhom il-vuċi tagħhom. U mhux biss kliem fil-vojt. Żgħażagħ jistgħu jtuna direzzjoni anke wkoll għall-futur, però wkoll għall-preżent. Għax issa qegħdin jgħixu.
Jina naħseb li hemm bżonn l-involviment taż-żgħażagħ tagħna tgħid li m'hawnx involviment qaw irridu iżjed. Tajjeb mhux se ngħid il-kelma mhux biżejjed imma rridu iżjed. Irrid nixtieq li nara li kull żagħżugħ u żagħżugħa jkollu l-vuċi tagħha tagħhom. Kemm huwa importanti li żgħażagħ nisimgħuhom. U jiena nixtieq li ninaqgħad ma' dawk iż-żgħażagħ u nuri solidarjetà ma' dawk iż-żgħażagħ li għal xi raġuni jew oħra qed iħossuhom li huma frustrati li ma jistgħux jimxu fil-ħajja, li ma jistgħux jitkellmu għaliex forsi jiġu medda fuq il-post tax-xogħol, għaliex jibżgħu li tilfu l-post tagħhom, għaliex jibżgħu li jista' jsir ħsara fuqhom jew kellha fuq il-familja tagħhom. Le, tkellmu. Żgħażagħ id-dinja għoriet li żgħażagħ bidlu d-dinja. Żgħażagħ bidlu l-policies anke wkoll f'pajjiżna. Taqtax qalbek jekk inti żagħżugħ trid timxi il qudiem. Inti għandek saħħa enormi biex tibdel il-pajjiż. Illum mhux għadha tħallihom xi bellawlek ir-ros bil-labra jgħidulek inti żagħżugħ għall-futur. Le, llum il-futur imbagħad naraw. Forsi l-aħħar messaġġi minnaħa tagħkom anke wkoll biżavi l-Caritas u żgħażagħ u l-community works li tagħmlu. Naħseb xi ħaġa sabiħa li nistgħu nixxerjaw naqsmu dan il-programm huwa li l-grupp ta' żgħażagħ ħajkompli, ġifieri għandna dikru u għandna bħalissa għandna miftuħ l-applikazzjoni miftuħa sal-aħħar ta' Settembru. Ġifieri dawk iż-żgħażagħ li huma interessati jingħaqdu fil-grupp ta' dikru. Ovvjament jistgħu jitlu fuq il-website Facebook tagħna u jagħmlu kuntatt hemm il-contact address fejn jistgħu jikkomunikaw magħna. Ovvjament aħna mbagħad nikkuntattjahom lura rigward dan il-programm. Ħajkun every Wednesdays u ħalkun qed nintaqgħu wara l-ħin tal-iskola biex ovvjament iż-żgħażagħ intuhom iċ-ċans jiġu given li issa jibdew l-iskola jkollhom rutina għaddejja naqa' gas down jiġifieri nistgħu nifhmu ma minn jeħu apposta wara l-ħin tal-iskola biex kemm jista' jkun jiġu żgħażagħ għal dan il-grupp. Grazzi lil Gabriel, grazzi lil Kim. Grazzi lilek. Grazzi tal-ħidma tagħkom, flimkien mal-kollegi tagħkom, flimkien mal-Caritas, għal ġid kbir illi qegħdin tagħmlu. Grazzi wkoll li għażiltu din il-missjoni, din vokazzjoni illi tkunu tistgħu tagħtu minn dak illi tistgħu lil ħadd ieħor. Permezz tal-programmi li għamlu l-Caritas, permezz tal-ħidma li kollhom direttament maż-żgħażagħ, mal-familji, ma' nies li għaddejjin minn diffikultajiet, s-saħħa mentali tagħhom, ma' nies li għaddejjin diffikultajiet minħabba l-użu ta' sustanzi aċċessivi, minħabba nies li jkunu għaddejjin minn użura, minħabba nies li jkunu għaddejjin minn violenza domestika u diffikultajiet oħra ta' relazzjonijiet anki wkoll fis-soċjetà tagħna. Nagħmlu kuraġġ irridu biex nimxu il qudiem. Għamel kuraġġ li lek ukoll li għaddej minn diffikultajiet, tkellem meta titkellem il-problema tiegħek illi tant hija kbira kapaċi f'sekonda tiġi farka. Żommuha f'moħħkom din. Meta inti għaddej minn xi ħaġa li għalik hija tant kbira li qed tarqek, li qed tara l-muntanja minn taħt u allura tista' timmaġina kemm kbira, meta titkellimha ma' xi ħadd u allura hija t-telefonata il-bot billi ċempel il 1579 il 179 tista' ċemplu Caritas u fundazzjonijiet oħrajn semmejna Richmond Foundation eċetera eċetera aħna ngħaddu l-kroll li nkollu bin-numri tat-telefon. Telefonat, għamel kuraġġ, għamel dak it-telefon. Ċempel. Għaliex il-problema tiegħek kbira kemm kbira kapaċi minn dik it-telefon wara dik it-telefonata tiġi farka. Grazzi li segwejtu din is-sessjoni, bqgħu magħna nkunu magħkom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor.